Se tibqgħu ssibu l-bibien miftuħa biex tibqgħu mexxin il-quddiem bl-investiment. Kien b'dan il-mod il-Prim Ministru Robert Abela wieġeb għal mistoqsija tan-nies waqt l-attività li ġiet organizzata l-ħadd fil-Belt Valletta, mistoqsija dwar l-għajnuniet tal-Gvern lill-komunità kummerċjali. Il-Prim Ministru għamel aċċenna l-ħemel ta' skemi minn Malt Enterprise sabiex jiġi inċentivat aktar investiment f'pajjiżna, skemi li kienu kruċjali b'mod partikolari fi żmien tal-pandemija bħal dik tal-Micro Invest li tipprovdi għajnuna finanzjarja fi kreditu ta' taxxa. Dr. Abela tkellem dwar is-suċċess ta' din l-iskema. Fl-aħħar sentejn, jiġifieri l-2021 u l-2022, b'din l-iskema tajna tax credits ta' 75 miljun euro. U fiex issar fuq dawk għax l-iskema tagħtik 45% tal-investiment. Dak l-investiment ta' 75 miljun euro f'tax credits ifisser li n-negozji żaru medji ta' pajjiżna investew 180 miljun euro. Kien hawn il-Prim Ministru Robert Abela mela ċenna l-iskemi li wisnu lin-negozju u l-komunità kummerċjali kemm fi żmien tal-pandemija u anke issa waqt li għaddejja l-gwerra fl-Ukrajna li qed tħalli effetti negattivi partikolarment brabta ma' trasportazzjoni u l-ħażna. Saħħaħna hemmhekk l-iskema ta' min jikri mingħand il-privat fej qabel wieħed seta' jibbenefika hemmhekk ukoll minn cash grant ta' 25,000 euro fis-sena, dik l-għajnuna meta wieħed qed jikri mingħand il-privat għal skop ta' magazzinaġġ jiġifieri ta' warehousing minn 25,000 euro fis-sena, dik l-għajnuna żidnija għal 50,000 euro cash fis-sena għal min qed jikri mingħand il-privat. Urdupjajna żmien li fih wieħed jista' jibbenefika minn din l-iskema. Hekk kif afferma mill-ġdid il-viżjoni tal-Gvern li jkompli jinċentiva dan il-qasam fi żmien li ġej, il-Prim Ministru kellu messaġġ ta' kuraġġ għall-komunità kummerċjali ta' pajjiżna filwaqt li xejjen narrattivi ta' biża' li ġew imxerda qabel elezzjoni mill-Partit Nazzjonalista. Se tibqgħu ssibu l-bibien miftuħa biex tibqgħu timxu l qudiem l-investiment. Se nibqgħu niġġieldu il-burokrazija żejda x'nifhmu l-burokrazija żejda tfixkel l-investiment u se nħallukom taħdmu fuq kollox. Lil dak li beżżawkom partikolarment waqt il-kampanji elettorali, illi wara li tgħaddi l-elezzjoni ġenerali ġejja xi wiċċ fuq in-negozji u li se nibatu lil kulħadd biex jiġi investigat fuq it-taxxa. Minflok weġibna bl-akbar pakkett ta' inċentivi illi qatra dan il-pajjiż.